Merħba, jiena Sara, illum ser naqralkom Rapunzel u s-Saħħara l-Kattiva. Darba waħda kien hemm raġel u mara li wara ħafna snin ta' stennija kien se jkollhom tarbija. Mit-tieqa tad-dar setgħu jaraw ġnien kbir kollu fjuri u ħwawa rifuħu. Il-ġnien kien imdawwar b'ħajt għoli u ħadd ma kien jissogra jidħol fih għax kien ta' saħħara kattiva u tal-biża'. Jum minnhom il-mara rat xi xitel tal-ħass. Dan tant kien aħdar u frisk li xtaqet tikol minnu fih. Imma ma setetx u għalhekk għamlet qalba sewda. Ir-raġel tħasseb u staqsija x'qed jinkwitak Għażiża. Wiġbitu, nixtieq niekol minn dak il-ħass, inkella mmut. Għalhekk ir-raġel li kien iħobba ħafna waħħala f'rasu li jagħmel kull ma jista' biex iġibilha ftit. Għaxija ixxabbat mal-ħajt għal ġol ġnien, ħataf ħassa u ħada lil martu. Hija ħawret insalata u kilitha bil-qalb. Tant ġieta tajba li l-għada xtaqet tiekol aktar minn dak il-ħass u żewġha weda li jerġa' jġibilha ftit ieħor. Dik il-lejla stess reġa' niżel fil-ġnien, iżda qalbu waqfet kif qudiemu ra lis-saħħara u jifqa' tħarislu bil-għerra. Kellek il-wiċċ tidħolli fil-ġnien u tisraq lil ħass? Tpattija qares. Ikollok ħnina minni, wiġġibgħu. Għamilt tal-bżonn, marti rat il-ħass u tant ħajjara li kienet tmut kieku ma ħaditilix ftit. Is-saħħara kkalmat u qaltlu: jekk kienu hekk nagħtik permess tieħu kemm trid, kundizzjoni waħda. Trid tagħtini t-tarbija li se jkollkom. Tibżax, nieħu ħsiebha daqs omma. Ir-raġel kien imwerwer u aċċetta kull ma qaltlu. Meta twieldet it-tifla, is-saħħara ħaditha u semmietha Rapunzel. Rapunzel kibret u saret tfajla mill-isbaħ. Is-saħħara għalqitha f'torri f'nofs il-foresta, bla taraċ u bla bieb. Kellu biss tieqa żgħira fil-għoli. Biex titla' ħdejha s-saħħara kienet issejħilha: Rapunzel, niżżel dlong xarek debi u sabiħ biex ħdejk nitla' minnu fih. Xar Rapunzel kien isfar sabiħ, fin bħad-deb u twil immens. Malli tisma' lis-saħħara kienet tħollu u tniżlu l-isfel, dawk is-sulari kollha biex din titla' miegħu. Xi snin wara inserta għaddej il-prinċep li sema li tfajla tkanta b'leħen ħlejju u s-saħħar jismagħha. Hekk kienet tagħmel Rapunzel malli ssib ruħha weħedha. Xtaq jitla' ħdejha imma mkien ma rabieb. Il-prinċep telaq imma dak il-leħen tant daħallu f'qalbu. Għalhekk kuljum kien imur biż-żiemel fil-foresta u jitpaxxa jismagħha. Sakemm darba ra lis-saħħara sejħilha minn taħt it-tieqa. Rapunzel niżlet ċara u s-saħħara telet. Issa naf kif nista' nitla' ħdejn it-tfajla, ħaseb il-prinċep. L-għada flaxija mar taħt it-tieqa u qal: Rapunzel, niżżel dlong xarek debi u sabiħ biex ħdejk nitla' minnu fih. Xar Rapunzel niżel sa wiċċu u l-prinċep tela'. Rapunzel inħasdet meta rat lill-ġuvni għax ma kienitx tafu, imma l-prinċep kellimha bil-ħlewwa. Għalilha li leħinha kien tant sabiħ li ma setax jgħaddi bla ma jara. Rapunzel warbet il-bisa u x'ħin saqsija biex tiżżewġu u rat il-qalb tajba u ħelwa tiegħu ħasbet dan iħobbni iktar mis-saħħara, għalhekk qaltlu iva u żewġu dak il-ħin stess. Naċċetta bil-qalb kollha, qaltlu, imma ma nistax ninżel minn hawn. Ibda ġib miegħek ftit sbaħ kuljum ħalli nħid sellum u meta lestih ninżel u niġi miegħek. Il-prinċep beda jżura flaxija għax is-saħħara kienet tmur filgħodu. Is-saħħara m'għandunatx imma darba Rapunzel ħarbitilha kelma. Għaliex int tant qila mentri l-prinċep intellaw f'ħakkatajn? Ja brikkuna, ħatfita s-saħħara. Sibt li minn hawn ma tkun tista' tara l-ħadd imma tħaqt bija. Bir-rabja s-saħħara kattiva qabditilha xara waqt li mqas snip, snip.
it-troffi debin spiċċaw kobba fl-art. Imbagħad is-Saħħara ħadet lil Rapunzel fid-deżert biex tgħix imnikta weħidha. Is-Saħħara baqgħet fit-torri tistedna. Meta l-prinċep sejjaħ lil Rapunzel pas-soltu, is-Saħħara rabtet ix-xar maqtuħ ma' ganċ u telqitu għal isfel. Allum jien se naqafaw. X'taħsbu li se jiġri? X'taħsbu li se tagħmlu lill-prinċep? Saħħa.